keep me in mind when you are alone. Orros kombinazzjoni Mike Spiteri laqas irrid nemmen, Mike! Itla saħdejja fuq tal-linja, ejja saħdejja ħdejja. Laqas irrid nemmen ja ħasra. Mela l-ewwel waħda Mike, kemm taħseb li tiffranka emissjonijiet fl-arja jekk tivvjaġġa mill-Melliħa sal-Belt Valletta? B'tal-linja ovvjament minflok bil-karozza sewwa. Mela xejn, 500 gramma jew inkella 2 kilos. Sewa, l-loġika tgħidli peress li m'hemmx tul ta' dak taħli madwar 2 kilos. Bravo Mike, 2 kilos. L-ewwel waħda tajba, proset. Min minn daw jibbenifika minn użu b'xejn ta' tal-linja? Mela, jew nies bitrabi fuqhom, jew nies li m'għandhomx karozza, jew inkella persuni li għandhom il-karta ta' diżabilità maħruġa minn Malta. Naħseb li ovvjament persuni diżabbli. Diżabbli ekku, tajba wkoll Mike, proset. Jiena tal-li mor tajjeb ħafna taf x'għandi għalik, għandi tal-linja karda raħib wiċċek ukoll. Bis-serjetà. U għandek sena sħiħa tivvjaġġa b'xejn ma' tal-linja. Grazzi ħafna Mike. Grazzi jinkom. Tinsewx intom tistgħu titlu fuq il-paġna ta' Facebook ta' tal-linja hemmhekk aħna ntelgħu ħafna posts differenti u tistgħu wkoll tikkomunikaw magħna permezz ta' dawk il-post. Narakom darb'oħra jien.